Nilqakom għal programm ieħor bl-isem ta' Erf it-Torah. Wasanna issa fis-sitt ġimgħa tal-istudju tagħna tal-Paraxa u f'din il-ġimgħa llum fil-fatt dan il-programm qed joħroġ is-Sibt 30 ta' Novembru madwar is-sinagogu u mad-djar messjaniċi kollha madwar id-dinja tinqara il-Paraxa hekk imsejħa Toldot li tfisser ġenerazzjonijiet. Fil-fatt il-Paraxa tal-lum titkellem fuq il-ġenerazzjonijiet u fuq il-patt li Alla għamel ma' Abraham. Ħanitkellmu fuq dawn l-affarijiet din il-Paraxa. Għal min qed isegwi magħna u qed jistudja il-Paraxa, ħankunu qed naraw Ġenesi kapitlu 25 minn vers 19 sa Ġenesi 28 vers 9. U insibu ħafna punti differenti f'din il-Paraxa. Fosthom insibu Rebekka li tinqabad tqila wara perjodu ta' problemi. Naraw ukoll it-twelid allura ta' Ġakob u Esaw, naraw il-Esaw ibih il-primogenitura lil ħuħ Ġakob. Naraw il-Alla jikkonferma il-patt ta' Abraham ma' ibnu Iżak. Naraw l-Abimelek ukoll jirreafferma il-triti, il-patt li kien għamel ma' Iżak. Naraw ukoll l-Esaw li jiżżewweġ barra mill-familja, barra mit-tribu ta' Iżrael. Naraw ukoll li Iżak jgħaddi barka fuq Esaw għalkemm mhix il-barka tal-primogenitura. Fil-fatt nissemma ukoll mbagħad il-mibeda li kien hemm bejn Esaw u Ġakob minħabba din il-biċċa xogħol li ħanitkellmu fuqha xi importanti. Naraw ukoll il-Iżak ma joħux pjaċir jara l-Esaw jiżżewweġ in-nisa barranin u għaldaqstant iħeġġeġ il-Ġakob biex ma jiżżewweġ nisa mill-Kananiti imma jsib waħda illi hija mill-poplu ta' Alla. Ukoll naraw fl-aħħar Esaw jerġa' jiżżewweġ bi ħsieb partikolari ukoll. Daw ħanitkellmu fuqhom fuq għalkemm xi affarijiet ħanidħlu fuqhom fid-dettall bħalma dejjem ngħidu ħafna punti differenti ma nistgħux nidħlu f'dawn il-punti kollha fi programm wieħed. Toldot tfisser ġenerazzjonijiet. Għaliex ġenerazzjonijiet? Għaliex f'din il-Paraxa ħanaraw lil Ġakob li minnu ħarġu 12 il-tribu ta' Iżrael jidħol in xena. Issa ħeġi introdott Ġakob f'dina il-Paraxa li huwa missier it-tribujiet ta' Iżrael. Minnu ħarġu 12 il-persuna, 12 il-raġel li jiffurmaw 12 il-tribu ta' Iżrael. X'inhi ġenerazzjoni? Ġenerazzjoni hija xi ħaġa li tista' tagħmel xi ħaġa u tbiddel id-dinja. Id-dinja tista' tinbidel f'temp ta' ġenerazzjoni waħda jekk dik il-ġenerazzjoni tiddeċiedi li trid tagħmel xi ħaġa. Naqraw anke fil-ktieb ta' l-Atti tal-Apostli illi 12 il-Apostlu kienu bidlu id-dinja. U dan insibuh fl-Atti tal-Apostli 17 vers 6 illi jaqra hekk. Billi ma sabuhomx, kaxkru lil Ġason u lil xi wħud mill-aqwa quddiem il-kapit tal-belt u bdew jgħidu: dawn l-irġiel li qalbu d-dinja ta' taħt fuq ġew hawn ukoll. X'kienu għamlu dawn in-nies? Qalbu d-dinja ta' taħt fuq. 12 il-persuna, 12 il-apostlu kienu kapaċi jaqilbu d-dinja ta' taħt fuq. Naħseb wara ġenerazzjoni sħiħa. Għaliex qed ngħid dan? Għax din huwa parti mill-messaġġ tal-Paraxa tal-lum. Ma ninsewx li kien Jexua stess illi qalilna li dawk li jemnu, dawk li verament jemnu, jagħmlu ħafna affarijiet aktar milli għamel hu. Allura il-mistoqsija hawnhekk toħroġ waħedha, il għaliex allura illum ma narawx daw il-mirakli li naqraw fil-ktieb ta' l-Atti tal-Apostli. X'ġara? U biex nirrispondu dik il-mistoqsija li ngħaddu għall-parti l-oħra tal-Paraxa issa li ma titkellimx fuq il-ġenerazzjonijiet imma ħan introduċu il-biċċa fejn titkellem ukoll fuq il-patt li Alla għamel ma' Abraham.
U din hija waħda mir-raġunijiet partikolari naħseb hija l-aktar raġuni importanti illa li aħna illum ma narawx il-mirakli li konna naraw fi żmien l-Atti tal-Apostli. Illa għaliex qed naraw dinja li qiegħda temmen talim għarrieq li qed tiġi malma minn hekk imsejħa għalliema tal-kelma. Il-problemi li ħafna mhux verament qed iwasslu il-messaġġ tas-saltna skont kif inhu fil-Bibja miktub, imma qed iwasslu ideoloġija tad-dinja. Talim li huwa qarrieq u li qed iqarraq b'ħafna u qed iwassal biex ħafna qed jintilfu minħabba dan it-talim qarrieq tal-poplu tagħna illum. U biex nibdew il-programm tagħna allura immorru fil-ktieb tal-Proverbi, Proverbi 30, immorru fi Proverbi 30 minn versi 11 sa 14 u Proverbi 30, 11 sa 14 jaqra hekk. Xi wħud jisħħtu l-missierhom u l-ommhom ma jberkuwix. Xi wħud jidrilhom li huma safja imma ma tnatfux minn ħmieġhom. Da importanti dal-vers, vers 12 ta' Proverbju 30. Ħafna xi wħud jidhru li huma safja, imma ma tnatfux minn ħmieġhom. Għaliex? Għax inti mhux billi tgħidilha nemmen, mhux billi tgħidilha Kristjan, jekk inti għadek qed isservi l-Alla ta' Esaw, inutli tgħid inti kredent, jekk inti għadek qed tiċċelebra festi pagani li ġew adottati mill-Knisja Romana Kattolika u llum daħlu anke fil-Knejjes Evanġeliċi, jekk inti għadek qed tiċċelebra daw il-festi, ma tistax tgħid li inti qed tiċċelebra inti qed tqim il-Alla ta' Ġakob, imma qed tqim il-Alla ta' Esaw. Oħrajn kemm għandhom għajnejhom merfuqa u x'ħarsa għandhom ta' kburin, kemm hawn minnu kburi għax għandu ħafna titli wara ismu, kemm hawn min ġie onorat minn dik l-Università u minn dik il-kulleġġ Bibliku. X'jgħid Pawlu fuq dawn l-affarijiet? Ma jiswew xejn quddiem Alla, speċjalment meta dan it-talim huwa qarrieq li inti tallimt u li qiegħed tallem. U għalhekk id-dinja qiegħda fiex qiegħda u għalhekk ma nistgħux naraw il-mirakli li naqraw fuqhom fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Vers 14. Xi wħud li għandhom snierhom sjuf u drashom skiken jaħtfu l-fqir minn fuq l-art u l-imsejkna minn fost il-bnedmin. Interessanti, xi wħud li għandhom snierhom sjuf u drashom skiken. M'hemmx għalfejn noqogħdu nidħlu fi stejjer, naħseb kulħadd jaf bi stejjer partikolari li jiġru madwarna meta inti ma teqpax pereżempju ma teqpax tattendi knisja partikolari li joħroġ il-kap ta' dik il-knisja bin-nista madwaru waqqas nafx ma elawx u ma jgħidux fuqek u daw nerġa' ngħid suppost li qed jissejħu kredenti jew inkella Kristjani. Imma din hija xi ħaġa fil-fatt illi daw il-flus li qrajn hija xi ħaġa li l-ġenerazzjoni tal-lum qiegħda tagħmel qed tgħaddi minnhom. Ħafna li jgħidu smajna nemmen jiena Kristjan meta fil-fatt b'dak li jemmnu qed jagħmlu affarijiet li huma differenti minn dak li Alla qed jitlobna nagħmlu fil-Bibja. Pereżempju, insemmu l-Knisja Evanġelika illi toħroġ 100% kontra l-Knisja Kattolika għax jgħidu li bidlu l-kmandamenti. Meta mbagħad il-Knisja Evanġelika stess bidlet il-kmandament meta tgħid ir-raba' wieħed m'għadux jgħod. Allura għalfejn dal-ħafna argumenti fieħa u fix-xejn. Din hija l-ġenerazzjoni daw it-tliet tifrus li qrajna minn Proverbi 30 huma żatt għal din il-ġenerazzjoni. Imma l-affarijiet daw kull ġenerazzjoni kienet tgħid illi l-ġenerazzjoni ta' wara hekk ser tkun, jiġifieri ilna sejrin hekk ħbib tiegħi minn dejjem ġenerazzjoni wara l-oħra dejjem sejrin lura. Dejjem nitilfu biċċa mit-tagħlim li hemm tonqos biċċa mill-verità sakemm wasalna llum f'pożizzjoni fejn il-verità li suppost il-verità tal-kelma tagħha inwarbuha u qed tiġi malma l-ideoloġija tad-dinja jew inkella dak li x'jaħseb il-bniedem. Aħna rridu nkunu dik il-ġenerazzjoni li wafqu dak iċ-ċiklu, rridu nkunu dik il-ġenerazzjoni illi nwafqu dan it-talim qarrieq li ħiereġ fost il-poplu. U għalhekk aħna ta' Messjanik Malta flimkien ma' knejjes oħra, anke flimkien mal-Ministeru li naqgħu taħtu il-Lef Xell Tora, għandna dan il-ħsieb illi bil-talim tagħna
u resqu l-verità li l-poplu. L-poplu inqajmulu l-kurzità ħalli jibda jistudja x'sakemm ħateqpa poplu li tolli jdejk u tgħid tħammenu allelujja. Għal kull ħaġa li tisma' ma tistax inti tikber fil-mulej. Inti qed tikber biss f'dak li l-predikatur iridek tisma'. Kif qed ngħid, aħna rridu nkunu li wafqu dan iċ-ċiklu ta' talim qarrieq li qed iżommna milli naraw il-mirakli li konna naraw fl-Atti tal-Apostli. U kif rridu nagħmluh dan? Billi induru u nażlu dik it-triq li qalilna Alla f'Ġeremija kapitlu 6 vers 16. X'qalilna Alla f'dan il-kapitlu permezz tal-profeta Ġeremija? Kapitlu 6 vers 16. Dan jgħid il-mulej, ifqu fit-toroq u ħarsu, staqsu għal modijiet ta' dari, fejn it-triq it-tajba u waqbdu lila u hekk issibu il-mistrieħ ta' ruħkom. It-triq ta' dari rridu naqbdu. Mhux it-triq tal-Knisja moderna tal-lum, mhux it-triq tal-knejjes Amerikani, jew il-knejjes mill-Ewropa, it-triq l-antika, it-triq li Alla tal-profeti u Alla lill-profeti ħbib tiegħhom tom it-Torah, tom l-istruzzjoni tiegħhom, tom dik li ħafna jdu l-liġi biex jibbeżżaw in-nies bħal dak li qallu il-kelma liġi għax id-dawwa. Kif konna qed ngħidu, titkellem fuq il-ġenerazzjonijiet u fuq il-patt u allura issa ħanibdew naraw xi tajt il-paraxà tal-lum fuq il-ġenerazzjonijiet. U hawnhekk fejn ħanitkellmu fuq it-twelid ta' Ġakob u Esaw illi nsibu f'Ġenesi kapitlu 25 vers 24. Il-kelma Esaw tfisser komplet, sħiħ, waqt li il-kelma Ġakob tfisser qarqub. Il-għaliex għal min jaf l-istorja meta twildu Ġakob u Esaw twildu l-ewwel ma ħareġ Esaw u mbagħad ħareġ Ġakob kien qed iżommlu l-arqub bħal dak li qallu kien qed jipprova jżommu milli joħroġ wieħed biex joħroġ Ġakob l-ewwel. Interessanti anke kif jgħidu l-orrief l-istudjużi tal-kelma tal-Alla f'dan għall-patt xorta jgħidu l-isma' Ġakob huwa l-kbir. Il-għaliex, għax huma jgħidu li Ġakob kien konċeput l-ewwel, tgħidli kif taf min kien konċeput l-ewwel jekk kienu taw min. U huma jġibu l-eżempju li jekk inti taqbad tubu u titfa' ġiex tiblalen l-ewwel, dak il-ballun li tfajt l-ewwel huwa dak l-ewwel li ġi konċeput. Għalkemm meta taqleb it-tubu u toħroġ il-blalen, dak il-ballun se joħroġ it-tieni wieħed. Ma dan huwa kollu nadulu aħna side notes tal-if ta' xi jgħidu l-istudjużi. Jaqpa l-argument li Ġakob meta twieled kien qed iżomm l-arqub tagħhu bħal dak li qallu qed jipprova jżommu milli twieled u l-ewwel. U hija interessanti din hija interessanti fuq it-tagħlim li għandna llum. Xi ħaġa rridu nżommlu f'moħħna ħbib tiegħi fid-dinja hemm biss żewġ tipi ta' nies. Hemm dawk li huma il-Ġakob u hemm dawk li huma l-Esaw. Anki imsalbin ma' Kristu fuq kull naħa tiegħu kien hemm wieħed li jirrappreżenta lil Ġakob u wieħed li kien jirrappreżenta lil-Esaw. Wieħed li jaċċetta lil Jaxua bħala l-Messija u li ieħor li baqa' sal-aħħar qed imut u baqa' jirriġettah bħala il-Messija u s-Salvatur tiegħu. X'tip ta' persuna kien Esaw? X'tgħidilna l-kelma? Tgħidilna li Esaw kien kaċċatur intelligenti ħafna. Xi ħaġa illi l-kelma tirreferi tidentifika bħala kaċċatur biss flimkien ma' Esaw lil Nimrod. Qed naraw il-Nimrod u lil Esaw fl-istess livell, it-tnejn kaċċaturi tajbin u importanti li tifhmu għadi għax din hija l-paraxà tal-lum. Għaliex huwa interessanti li l-kelma tal-paraxà qed tikkompara lin-Nimrod ma' Esaw. U hawnhekk fejn jidħol it-tagħlim li aħna s-soltu dejjem ngħidulkom mill-ktieb ta' Jaxar, il-ktieb tal-ġusti għax jitkellem fuq nies li huma ġusti, u ħanaraw x'għandu xejdilna fuq Ġakob li huwa ġust u Nimrod. Għax din hija l-istorja importanti ħafna dak li issa għandna xi ngħidu wara. Mela, il-ktieb ta' Jaxer kapitlu 27 minn vers 1 sa 13. Jaqra hekk. U f'dak iż-żmien Esaw wara l-mewt ta' Abraham kien imur spiss jikkaċċja fl-għalieqi. U Nimrod re ta' Babel l-istess kien Amrafel, jiġifieri
Nimrod kien magħruf ukoll bħala Amrafel, dan huma affarijiet li anke ssibuhom fuq Google meta tfittxu, ukoll kien ta' spiss imur għall-kaċċa fl-għelieqi man-nies kapaċi li kellu miegħu. U biex anke jimxi magħhom għaż-żiffa tal-ġurnata. U Nimrod kien kuljum josserva lil Esaw għax matul iż-żmien daħlet għejra f'qalb Nimrod kontra Esaw. U f'jum partikolari Esaw mara l-kaċċa fl-arqa u ltaqa' ma' Nimrod li kien miexi fid-deżert ma' tnejn min-nies tiegħu. U fid-deżert kienu miegħu kien hemm ukoll irġiel oħra ta' qawwa, imma dawn inqatgħu lura minnu fid-distanza u tbedu minnu u marru f'direzzjonijiet oħra għall-kaċċa. U Esaw ħeba lilu nnifsu minn Nimrod u baqa' jassess fid-deżert. Mela s'issa x'qed naraw? Qed naraw illi Esaw qiegħed issa fejn sejjer Nimrod u qed tgħidilna l-kelma li Nimrod kien ukoll jobgħod lil Esaw, kellu għejra liha. Hawnhekk nixtieq nirringrazzja il-Messianic Malta li għall-benefiċċju tas-semmija tagħna minn qalbna qegħdin naqilbu dawn il-paragrafi bil-Malti għalikom biex tifhmu aktar il-messaġġ li nkunu qed ngħidu. Esaw ħeba lilu nnifsu minn Nimrod u baqa' jassess fuqu fid-deżert. U Nimrod u n-nies tiegħu li kellu miegħu ma kinux jindunaw bih, u Nimrod u n-nies tiegħu kienu ta' spiss jippassiġġaw fl-għelieqi għaż-żiffa tal-jum u biex ikunu jafu fejn kienu nies Nimrod qed jikkaċċjaw. U Nimrod u tnejn min-nies tiegħu waslu fil-post li kienu fih. Meta fsalt, Esaw ħareġ mill-moħba tiegħu u silet ix-xabla u għaġġel jiġri wara Nimrod u qatalu rasu barra. U Esaw iġġieled ġlieda ħarxa maż-żewġ irġiel li kienu ma' Nimrod u x'kien sejħulu Esaw dar u qatilhom bix-xabla tiegħu. U n-nies kollha li kienu ma' Nimrod li tbedu minnu u marru fid-deżert semgħu lajjat fil-bogħod u għarfu l-vuċijiet taż-żewġ irġiel u ġrew biex jaraw ġara. U sabu l-re tagħhom u żewġ persuni li kienu miegħu mejta fl-art fid-deżert. U meta Esaw ra lin-nies ta' Nimrod ġejjin mill-bogħod telaq minn hemm u ħarab. U Esaw ħamijaw il-ħwejjeġ li kellu Nimrod li missier Nimrod kien tah u li permezz tagħhom Nimrod irrenja fuq l-art kollha. U ġera jaħbihom id-dar tiegħu hekk qed jitkellem fuq il-ħwejjeġ li Alla kien ta' il-Adam u Eva meta għamlu d-dnub. Vers 11. U Esaw ħal ħwejjeġ u ġera lejn il-belt minħabba n-nies ta' Nimrod u ġie f'dar missieru u bla nifs u għajjin wara l-ġlied li kellu. U kien lest li jmut minħabba li kien imnikket meta resaq lejn ħuħ Ġakob u boġġa bil-qiegħda ħdejh. U qal lil ħuħ Ġakob: Ara, żgur li llum ser immut, u allura x'għandi bżonn id-dritt tal-primoġenitura. U Ġakob aġġixxa bil-għaqal ma' Esaw f'dan ir-rigward u Esaw beħ id-dritt tal-primoġenitura lil Ġakob. Għax dan kollu kien ġej mill-mulej. U bid-dritt għal post fil-art ta' Makfela li Abram kien xtara mingħand u li tħed bħala post għadfin, Esaw ukoll bih lil Ġakob. U Ġakob xtara dan kollu mingħand ħuħ Esaw għal valur mitlub. Interessanti, qed naraw issa il għaliex Esaw bih il-primoġenitura, id-dritt tal-primoġenitura għal ħuħ Ġakob. Għalhekk qedtilkom il-Bibja ma tgħidilniex għalfejn għax il-Bibja mill-lat spiritwali jinteressa tgħidilna illi Ġakob kellu jieħu il-primoġenitura għalkemm kien twieled it-tieni wieħed. Imma l-kelma wkoll qed tgħid li dan kollu kien ġej mill-mulej. Esaw ħaseb li wara li l-ħwejjeġ ta' Nimrod issa seta' jkun bħalu u jirrenja fuq l-art kollha. Min-naħa l-oħra, għalhekk ħadhom il-ħwejjeġ, min-naħa l-oħra beda jibża illi jekk jabduh in-nies ta' Nimrod ser joqtluh u allura x'għamel? Ma tax każ id-dritt tal-primoġenitura u bih dan id-dritt lil Ġakob. Għaliex hemm il-ħtieġa li Ġakob jieħu l-barka tal-primoġenitura minn flok Esaw. Il għaliex? Għax dal affarijiet ma jsirux għal xejn,
xi skop, irrid ikun hemm. Il-pjan talla hemmhekk qiegħed f'dawn l-affarijiet. Ma ninsewx li l-inkwit bej Ġakob u Esaw beda meta Ġakob irċieva il-barka tal-primoġenitura minn missieru Iżak minflok Esaw. L-affari qedaw illi Iżak kellu alleanza ma' Sem li diġà għedna Sem kien it-tifel ta' Noa li magħhom trabba Abram. Mela x'qed naraw hawnhekk qed naraw u diġà għedna li fil-paraxa l-oħra diġà għedna li Ġakob kien imur għand Sem biex jitallem l-istruzzjonijiet talla biex jitallem it-Torah, ġifieri kif qedtilkom fil-bidunet tal-istudji tagħna dawn in-nies kienu jgħixu flimkien mhux mit wieħed u mbagħad ġieli ieħor bħalma ħafna jaħsbu. Tajjeb, allura qed naraw li Iżak kellu alleanza ma' Sem ibn Noe. Sem, skont l-istudjużi, huwa dak li bena Ġerusalem. U Sem huwa dak li l-Bibbja tirreferi għalih bħala Melkisedek. Naf li qed ngħid xi ħaġa u li ħafna ħejdu Martin x'intajt. Melkisedek kien Ġesu. Daka x'tallimtu intom ma jfissirx dak li tallimtu intom huwa l-verità, nafu minn fejn ġejja di ġejja minn xi ħaġa li hemm fl-ittra tal-Lut illi jekk tidu tkunu tafu tibżax iktbulna fuq l-email fuq il-website tagħna u ntukom ir-risposta. M'għandniex problema nagħtu r-risposti, m'għandniex ħin biss dan il-programm. Sem kien Melkisedek, ġifieri re tal-ġusti, dak li tfisser Melek Tzedek, re tal-ġusti, jew nkella sit il-ġusti, dik li tfisser il-kelma Melkisedek. Fil-fatt dan it-titlu naraw mbagħad jeqbad dej għar-rejiet kollha ta' Ġerusalem li ġew wara fil-perjodu ta' wara l-mewt ta' Sem, kull min laħaq minn flok Sem u baqa' jiret id-dritt li jkun ir-re ta' Ġerusalem kien jissejjaħ Melkisedek. Da tistgħu tarawh f'dak li hemm miktub fil-ktieb ta' Ġoswe, kapitlu 10, vers 1. X'jgħid Ġoswe kapitlu 10, vers 1? Ġara li malli Melkisedek, is-sultan ta' Ġerusalem, sema li Ġose kien qabataj u erida u bħalma għamel il-Ġeriko u s-sultan tagħha hekk għamel lil-Laj u lis-sultan tagħha. U lin-nies ta' Gibon għamlu paċi mal-Iżraelin u baqgħu jagħmlu f'nofshom. X'ġara min sema? Melkisedek, is-sultan ta' Ġerusalem. Ma jfissirx li kien l-istess Melkisedek li ltaqa' ma' Abraham. Melkisedek huwa t-titlu, ir-re ta' Ġerusalem. Nafu li illum Jaxua m'għandniex dubja huwa il-Melkisedek, huwa ir-re tal-ġusti. Imma f'dan il-każ il-Melkisedek li jissemma fil-Bibbja meta ltaqa' miegħu Abraham mhuwiex Jaxua imma huwa Sem li kien it-tifel ta' Noè. Biex naraw li Sem kien il-Melkisedek ta' Ġenesi kapitlu 14 vers 18, nerġaw ikonna nirreferu għal ktieb ta' Jaxer f'kapitlu 16. Kapitlu 16 jitkellem fuq il-laqa bejn Abraham u Melkisedek wara li ġie meħlus Lot. Jekk tafu l-istorja, naraw li Abraham mar ġielet kontra 4 sraten rebħilhom u reġaħal il-Lot lura li kienu serquh. Hawnhekk allura jista' jkun naraw il-profezija li tkellimna fuqha meta twilet Abraham, meta naraw il-kowba tikol dawk l-istelel. Imma ejja naraw xejn Jaxer kapitlu 16 versi 11 u 12. U Melkisedek, ir-re ta' Ġerusalem li kien Sem, hekk jgħid it-tib ta' Jaxer, u Melkisedek, re ta' Ġerusalem li kien Sem, ħareġ ma' nistjaw biex jilqa' lil Abraham u nistjaw bil-ħobs u l-inbit u baqgħu flimkien fil-wied ta' Melek. U Melkisedek birek il-Abraham u Abraham taħ xhur ta' dak kollu li rrebaħ mingħand l-dewwa għax Melkisedek kien assis ta' Alla. M'għandniex dubju. U żgur li kien assis ta' Alla, illa li għax Sem kien l-ewwel wild. U l-ewwel wild dejjem huwa iddedikat lil Alla fil-liġi. L-ewwel wild dejjem huwa assis għall-mulej, separat maqtuħ bħala assis għall-mulej. Qabel kien hemm it-tribut tal-Leviti mbagħad.
Imma dik storja oħra x'ġara. Tradizzjonalment il-Lut jgħidu li Ġerusalem kienet mibnija minn dan Sem, it-tifel ta' Noe, u allura bid-dritt kellu jkun ir-re ta' din il-belt. Ejja ħanaddu issa għal Esaw. Ħanaraw xi ħaġa fuq Esaw. Naraw illi Esaw qatt ma rrikonoxxa il-kultura u l-istorja tal-familja tiegħu. U naraw kif anke id-diżonora l-istorja u l-kultura li missieru nannuh Abram u Iżak kienu tant ħadnu. Għaliex mela x'għamel? Naqraw Ġenesi 26 versi 34 u 35 jaqra hekk ara. Meta Esaw kellu 40 sena, ħab mardu lil Ġuditta bint Beri il-Ħitti u lil Baxemat bint Eljon il-Ħitti u dawn kienu tamrar għal qalb Iżak u Rebekka. Għaliex kienu tamrar għal qalb Iżak u Rebekka? Għax in-nisa liħa ma kienux minn fost il-poplu tal-Alla. Kienu minn fost il-Kananin, kienu minn fost il-Pagani. Hawnhekk naraw lil-Esaw kontra x-xewqa tomu ta' missieru jiżżewweġ dawn iż-żewġ tibniet li kienu tal-lokal imma ma kienux mill-poplu ta' Alla. Anke f'Ġenesi 28 vers 7 naraw il-Esaw jiżżewweġ waħda mill-bniet ta' Iżmael anke jekk kien jaf li dan ma kienx jogħġob lill-missieru. Ġifieri kien jaf li ma kienx jogħġbu l-missieru meta taqraw Ġenesi. Ejja ħanaraw x'jgħid Ġenesi kapitlu 28 vers 8. U Ġenesi kapitlu 28 vers 8 jaqra hekk. Ramela Esaw li ma kienux jogħġbu n-nisa ta' Kanan lil Iżak missieru, marant Iżmael u ħabb martu barra min-nisa li kellu il-Maħalat bint Iżmael bint Abraham oħt Nabajot. Mela x'qed tgħidilna l-kelma? Għaxra li missieru ma joħux pjaċir li jiżżewġ dawk it-tip ta' nisa propju għal dawk it-tip ta' nisa ma biex jiżżewweġ. Isu biex jagħmel vendikazzjoni minn missieru, ma kellu l-ebda rispett lejn il-kultura ta' missieru u lejn l-istorja ta' missieru, lejn l-istruzzjonijiet fl-aħħar mill-aħħar li missieru kien irċieva l-istess istruzzjonijiet ta' Alla fejn jgħid isma' il-poplu tiegħi ma jitħallax meta tiżżewġu iqpaw iż-żewġu fil-poplu separat, titħaltux. Ġenesi 28 versi 3 sa 7 allura naraw issa li Iżak jgħaddi il-barka fuq Ġakob. Xi ħaġa li bil-fors kellha ssir, anke aħna min jgħid pereżempju kemm kien qarrieq Ġakob, forsi veru kien qarrieq, forsi veru qarra. U l-mistoqsija hi kif Rebekka qarqet b'Iżak meta resqitlu lil Ġakob minflok Esaw biex ibierku. Imma maraw imkien lil Alla iċċanfarhom illa li xamlu dil-biċċa xogħol. Illa lix bidritt. Esaw ma setax jieħu dritt tal-primoġenitura meta dan ma kienx jemmen fl-istess Alla ta' Abram. Kif qatt seta' jimxi f'dik it-triq u jkun separat maqtuħ għal Alla jekk ma kienx jemmen fih. U allura naraw li peress li Esaw ma kienx jimxi mal-Alla ma setax jieħu din dritt tal-primoġenitura. U għawek fej beda l-inkwiet bej Ġakob u Esaw, għalkemm fil-vera sens tal-kelma l-inkwiet bej Ġakob u Esaw beda ħafna iktar qabel. Beda anke meta kienu fil-ġuf ta' ommhom Rebekka. U tajdinna l-istorja illi Rebekka kienet tkun muġuha ħafna, kienet it-tarbija tagħha kienet tiċċaqlaq ħafna. U xi ħaġa nerġa' ngħid side note ma nsibux fl-iskrittura ma x'jgħidu l-istudjużi jgħidu li meta kienet tgħaddi minn quddiem xi post ta' qima tal-mulej, it-tarbija kienet taqbes fil-ġuf. Imma l-istess kienet tagħmel meta kienet tgħaddi minn quddiem x'imkien paganu profanu, t-tarbija kienet taqbes fil-ġuf. U hawnhekk fejn Rebekka tħawdet qalet x'inhi jiġri ġewwa fija. Di t-tarbija għandin x'inhi tagħmel. U hawnhekk fejn il-mulej permezz ta' Sem li kien Melkisedek. Permezz tiegħu għaddiela il-profezija illi kien se jkollha tewmin. U hawnhekk Rebekka qalet, all right, mela ħajkolli tewmin.
Le, mhux veru, mhux eżattek l-affari. Fil-fatt Alla ma qallix ħajkollok tewmin. Alla ħajkollok żewġ ġenerazzjonijiet. Ġo fik għandek żewġ popli differenti. Żewġ popli li minn ġol-ġuf tommhom kienu diġà qegħdin jiġġieldu ma' xulxin. Araw naqra kemm kbira u kemm sabiħa il-kelma tagħna. L-istess gwerer li insibu llum Iżrael qiegħda feda fihom. Il-gwerer li Iżrael illum qiegħda fihom bdew fil-ġuf ta' Rebekka. U biex nikkonkludu dan il-programm irridu ngħidu li l-istess ħbib tiegħi bħal uliet Iżak huwa biss poplu wieħed li jista' jirċievi il-barkiet tal-mulej, fis-sens huwa biss poplu wieħed li jista' jsalva. Hawn ħafna popli, ħafna reliġjonijiet, ħafna twemmin differenti, imma it-triq hija dejqa u nafu biss illi isalvaw dawk illi joġbu lill-Alla permezz tal-ħajja li jgħixu. U biex toġob lill-Alla permezz tal-ħajja li tgħix, ma tridx tkun Esaw imma tkun Ġakob. Tkun temmen falla ta' Abraham, u jekk inti temmen falla ta' Abraham, timxi fuq l-istruzzjonijiet li Alla tar l-Abraham. Għalhekk ngħidilkom ħbib tiegħi triq hija dejqa bħalma qalilna Jexua ftit jgħaddu minna. Illa li xax daw il-ħafna li l-lum jgħidu li ma tnix taħt il-liġi, daw li l-lum jgħidu li ma dikx għalfej żomm is-sibt qaddis, daw il-ħafna li jgħidu li l-lum nistgħu nieklu kollox, daw il-ħafna l-lum li jgħidu li m'għandniex għalfejn nżommu l-festi tal-mulej. Imma ma nagħmlu xejn ħażin jekk niċċelebraw il-festa pagana tal-Miliet u l-festa pagana tal-Easter, ma nagħmlu xejn jekk nitilgħu nisfnu fuq il-pulptu f'San Valentinu. Jiddispjaċini ħbib tiegħi. Dawk li qed imexxu n-nies wara Esaw u mhux wara Ġakob. Qed imexxu n-nies wara Alla ta' Esaw u mhux wara l-Alla ta' Ġakob li huwa Alla ta' Iżak li huwa Alla ta' Abraham. Hemm ħafna aktar xi ngħidu f'din il-paraxa, imma minħabba l-ħin se jkollna nifqu hemmhekk bħal mettilkom il-paraxa dejjem hemm ħafna affarijiet differenti xi tgħid, imma sena wara sena punti oħra jibdew jinqalgħu fuq l-istess paraxa u revelazzjonijiet oħra jibdew ġejjin u nirbru l-kol flimkien fil-kelma tal-mulej. Sakemm narakom għal paraxa li jmiss, inselmilkom f'isem sħabi ta' Missjanik Malta, Shalom.